Fir-reġistru għal protezzjoni tal-minuri bħalissa hemm l-ismijiet ta' 48 raġel u mara waħda. Isimhom tinżel f'dan ir-reġistru għalli l-qorti sabithom ħatja ta' reat marbut ma' abbuż sesswali fuq minuri, fosthom stupru, attentat vjolenti fuq il-pudur, korruzzjoni ta' minuri, pornografija, moħqrija u theddid fuq kull persuna taħt l-età. Dawk li jisimhom jinsab fir-reġistru ma jistax ikollhom impjieg jew kariga f'xi entità li tipprovdi servizz jew itella attività li tinvolvi l-edukazzjoni, il-kura, il-kustodja jew it-trobbija ta' tfal. Huwa proprju għalhekk li dan ir-reġistru huwa aċċessibbli għal għaqdiet mhux governattivi. Madankollu l-aċċessibilità tiegħu mhix kif ġipu laħaq. Jeħtieġ li ssir talba lir reġistratur tal-Qorti Ċivili li hu biss għandu aċċess għalih. Preżentament il-proċess biex wieħed jara l-ismijiet dan ir-reġistru mhux faċli u għalhekk il-Gvern għaddej b'ħidma biex dan jiġi iffaċilitat. Fuq suġġeriment ta' diversi NGOs ħanamlu riforma flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall-Isport u l-għaqdiet volontarji sabiex l-aċċess mill-NGOs għal dan ir-reġistru jkun bi ftit flus, ikun irħas, ikun iktar affordabbli minnaħa ta' l-NGOs biex bekk ikun aċċessibbli mingħajr spejjeż żejda l min għandu għal-qalbu s-settur sportiv u s-settur tal-non-voluntary organizations. Iżda ma kienux biss l-għaqdiet mhux governattivi li talbu biex l-aċċess għal dan ir-reġistru jiġi faċilitat. Fil-fatt kienu numru ta' ġenituri, avukati u edukaturi li talbu għal dan. Bil-Ministru Owen Bonnici jgħid li l-Gvern huwa miftuħ għal kull suġġeriment. F'dan l-istadju qegħdin niffokaw biex niffaċilitaw l-NGOs. Dwar il-pubbliku in ġenerali hemm dibattitu sħiħ, kif taf hemm dibattitu għaddej dwar il-bżonn li inti tipproteġi ċertu drittijiet tal-vittmi u tal-akkużati komparat ma' dritt aċċessibilità, u aħna dejjem miftuħin għal kull suġġeriment biex nagħtu iktar possibilità lil nies li jaċċedu għal dan ir-reġistru mingħajr diffikultà. Diskussjoni oħra ma taqta' xejn hija dwar il-perjodu ta' żmien li l-isem ta' dawn il-persuni jibqa' mniżżel fir-reġistru. Dan huwa dibattitu diffiċli, twil ħafna, li spiss jinstema' ġifieri minn banda rridu naraw li dak li jkun ibagħat il-konsegwenzi ta' emilu, dak li jkun ukoll ikun hemm offerta ta' sigurtà u sarħan il-moħħ lis-soċjetà li s-soċjetà tkun taf minn għamel dan it-tip ta' reat minn banda l-oħra mid-drittijiet kemm tal-akkużat u kemm tal-vittma. Dan huwa dibattitu sensittiv li aħna miftuħin biex nitkellmu dwaru u niddiskutuh ma' l-stakeholders kollha.